Tarif li ngħata fil-Parlament mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard juri li f'inqas minn 5 snin mill-bidu tal-2020 sa Ottubru li għadda kienu intefqu ma' 42 miljun u 400,000 euro mill-maġistrati inkarigati fuq l-inkjesti u proċeduri oħrajn fil-qasam kriminali f'pajjiżna. Il-Ministru kienet iwieġeb mistoqsija tad-Deputat Nazzjonalista Darin Karabot dwar kemm ġew jiswew l-inkjesti maġisterjali konklużi fl-aħħar 5 snin fejn poġġa żewġ tabelli fuq il-mejda tal-Kamra, waħda bin-nefqa globali sa 30 Ottubru 2024 u l-oħra bl-ammont tal-inkjesti li tlestow sa 30 Ottubru li għadda. Mill-lista tal-ispejjeż annwali riżulta li kien hemm medja ta' 731,000 euro kull xahar jew 8 miljuni u 800,000 euro kull sena, meħud kont li kien mal-4,200 inkjesta bejn Malta u Għawdex. Allura l-ispiża medja kienet ta' ftit aktar minn 10,000 euro kull inkjesta. B'xarej bot għal tmiem din is-sena issa kien hemm tnaqqis sinifikanti mqabbel mal-4 snin ta' qabel. Ta' min jinnota li f'dawn l-aħħar snin stess kienet għaddejja l-inkjesta tal-istarijiet mill-Maġistrat Gabriella Vella li hu magħruf li swiet ma' 11 miljun euro waħedha. Jiġifieri mal-1000 darba iżjed mill-medja ta' kull inkjesta fil-perjodu li wkoll awtomatikament żiedet bl-ispejjeż tagħha inkorporati fit-total. L-inkjesta li b'riżultat tagħha infetħu żewġ kawżi kontra diversi persuni inklużi l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, l-eks Deputat Prim Ministru Chris Fern u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna spiċċat f'baħar ta' kontroversi mhux l-inqas fil-ħlas tal-esperti li tqabdu li wkoll jirriżulta li ma kinux għażliet tajbin waqt li ħut minnhom ġew akkużati b'konflitti ċari ta' interess fil-każ ta' waħda minnhom is-Serba Miroslava Milenovic sansitra intalbet investigazzjoni mill-Pulizija fuqha wara li kkonfermat li laqqas għandha kwalifiċi neċessarji biex tagħmel ix-xogħol li tqabdet tagħmel.